Iħobb l-ambjent u s-siġar, iżda jaqbel li s-siġar jitqaxtu minn posthom. Kien dan il-messaġġ li għadda s-Segretarju Parlamentari Silvia Parnis meta tkellem ma' Net News dwar il-kontroversja tas-siġar li qed jitqaxtu f'Santa Luċija u l-20 l-oħra li se jitqaxtu f'Ħattart. Filwaqt li tenna li jħobb l-ambjent, prova jagħti x'jifhem li dan kollu qed isir b'konsultazzjoni mal-kunsilli lokali, meta dan mhuwiex minnu. Qablu li jitneħħew is-siġar ġifieri. Is-siġar għandhom jitneħħew fi żminijiet u f'mumenti l-aktar importanti. Jiena nista' ngħid meta konna raħaġiet fil-pjazza neħħejna s-siġar ħawennihom f'post ieħor. Diversi residenti f'Santa Luċija fl-aħħar jimurew il-frustrazzjoni tagħhom għal fatt li s-siġar li suppost qed jipproteġu l-komunità mitħaħen ta' eluf ta' siġar li jgħaddu miż-żona qed jinqalgħu mill-post fejn ilhom 20 ta' snin. Il-gvern fl-aħħar jiem ma tax widen għat tħassib tan-nies iżda kompla jwebbes rasu u baqa' għaddej bit-tqaċċit tas-siġar bl-iskuża li dawn se jitpoġġew f'post ieħor. L-era f'istqarrija kienet tax tifhem li tqaċċit ta' mijiet ta' siġar l-għeluq tal-jogging track u l-open air gym u saħansitra t-teħid ta' madwar 4,000 metru kwadru ta' art f'Santa Luċija mhumiex sinifikanti għaliha. Kienet iddikjarat li minkejja li qed isir tqaċċit ta' 20 ta' siġar dan mhux se jkun qed iħalli impatt negattiv fuq l-ambjent u dan minkejja l-ammont ta' siġar maturi u protetti lanqas biss talbet għall-bidla fid-disinn sabiex jiġu salvati dawn is-siġar. Anke fil-każ tal-proġett CenturyLink, il-Gvern injora tħassib tan-nies dwar il-qerda ta' numru kbir ta' siġar protetti u art agrikola. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jkun qed jaħdem biex il-ftit ta' ambjent li baqa' f'pajjiżna ma jibqax jintmess.